Ħadd ma weġġa' wara li nirien qawwija erdu għal kollox il-gabbana maħbuba minn bosta fil-Pjazza tal-Ħamrun li ma kas għal ħabta ta' 8 u 10 fi Pjazza Fradiegu. Immedjatament fuq il-post waslu ħaddiema tat-tifi tan-nar li bdew b'ħidma sabiex jitfu nirien, xieda fuq il-post tal-inċident fil-għaxija stqarru ma' wanjus li nstemgħu wkoll numru ta' splużjonijiet Wara l-ħabar tan nirien kienu bosta li jesprimew id tagħhom wara li raw il-gabbana tant marufa u maħbuba. Wa news kellem ma' eben tal-gabbana Kristin Kacciattolo li minkejja l-inċident xejn sabiħ huwa graċċor waħda li kollox għadda b'wiċċiġid. Stramba jekk ngħidlek ma' li ma' weġġaħat għax liktar ħaġa li kienet f'qalbna li ma jweġġaħat, l-affarijiet imorru jiġu. Nipprovaw nagħmlu aħjar mill-li Sadan dan it-tant naħdmu minn fuq pjattaformi oħra ta' Tajkel u miħwinet li għanna li għet joperaw bħalissa. Bik taħħaġa importanti għat li ma uġġaħat minn għaw ftitiħor kollu Staru kolli u l familja tiegħu u magrati tal-oppoċ li rċevew fuq il-medzi soċjali u sosna li minn kajadan dan liġidenti kraħ u għaxur wahda optimist. Apprezzajna ħafna l- il-support u n-nis ta' dispeċir li ġara ekku.